Marco Paċ ressa l-qorti l-għada tal-każ huwa kellu diversi akkużi fosthom li kien qed isuq taħt l-effett ta' sustanza bħal droga jew alkoħol u li jeddet mara u uffiċjal tal-pulizija. Akkużi oħra li ffaċċja Marco Paċ kienu li wara reżistenza fil-konfront ta' uffiċjal tal-pulizija li daf il-pubbliku li rrifjuta li jagħmel it-test tal-breathalyzer li saq b'mod traskuratu mingħajr liċenzja u li spiċċa riġettiv. Għal dawn l-akkużi kollha Paċ fil-qorti wieġeb mhux ħati. Kien għalhekk li ġie deċiż li jinżamm taħt il-kustodju tal-pulizija. Marco Paċ spiċċa arrestat mill-pulizija s-sibt wara nofsinhar wara li ħabat u allegatament ipprova jħebb għal mara fil-kappara. Madwar siegħa u nofs qabel Paċ der isuq b'mod eċċessiv għall-qormi. Hawnhekk kien se jtajjar mhux biss uffiċjal tal-pulizija, iżda wkoll kru ta' One News li kienu fuq il-post fuq inċident li kien seħħ ftit tal-ħin qabel. Iż-żewġ Somali nataw sentenza ta' 3 snin ħabs sospiża għal 4 wara li wiġbu ħatja għall-akkużi li weġġaw serjament raġel mill-Pjetà. Każ li seħħ it-tnejn filgħaxija. L-imputati Ibrahim Mohammed ta' 20 sena u Ahmed Sharif Haidar issa ta' 29 sena wiġbu wkoll ħatja li sserqu flus u ċavetta ta' karozza li żammew persuna kontra ir-rieda tagħha u li kisru l-ordni pubblika.